Għal iżjed sigurtà fit-toroq tnieda Kunsill Nazzjonali ffurmat minn ta' federazzjonijiet, assoċjazzjonijiet minn diversi setturi u mis-soċjetà ċivili. Il-Kunsill huwa maħsub li jnaqqas inċidenti tat traffiku bin-nofs għal 10 snin li ġejjin. B'hekk pajjiżna naqat mal-kumplament tal-pajjiżi Ewropej biex titqajjem aktar kuxjenza f'dan il-qasam. Pier Vella, konsulent tal-Kunsill, osserva li ħafna nies m'għandhomx paċenzja jistennew fit-traffiku. Żied jgħid li jrid ikollna kuraġġ li indirizzaw il-problemi u li r-responsabilità tiġi kemm mis-sewwieqa kif ukoll minn dawk li jimxu fit-triq. Kemm għandna bżonn inkunu nissapportu iktar il-pressjoni u t-tensjoni li fuq it-toroq, nasibna mhux nsolvu l-problema. Kulħadd jaf li d-diffikultajiet li qed niltaqgħu magħhom ta' kuljum hi xi ħaġa reali. Biss mill-banda l-oħra, kif jgħidu l-Ingliż, you cannot take a horse to the water and make him drink. Biss di irridu nibdew. Barra minn hekk irid ikun hemm l-aspett ta' l-enforcement. Jiena nħoss li mill-att enforcement irid jiżdied l-enforcement. Il-Ministru tat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi spjega kif dan il-Kunsill se jirrifletti l-istrateġija tat-toroq f'Malta. Council se jkun fih involut kulħadd tista' tgħid li wieħed jista' jagħti sehem biex kemm jista' jkun naslu biex nifsibu xi rimedju biex innaqsu l-inċidenti fit-toroq. Sfortunatament, għalkemm aħna nikkomparaw tajjeb ma' barra, huma l-ammonti huma kbar. Naħseb li l-ħajja ta' bniedem hija imprezzabbli u dak li qed nagħmlu huwa biex innaqsu kemm jista' jkun inċidenti fit-toroq. Stqar li huwa ta' dispjaċir li tara sewwieqa ma jobdux ir-regolamenti ta' traffiku. Hawnhekk fisser kif il-każijiet ta' sewqan taħt l-effett tax-xorb mhumiex iżolati u li l-ammont ta' ħsarat fit-toroq fit-tmiem il-ġimgħa huwa kbir.